Il-Laburisti huma arrabjati għal mod li bih ġie umiljat Joseph Muscat. Eks qalet il-Gazzetta llum fit-tmiem ġimgħa li matula seħħ terremot fil-gvern ta' Robert Abela bil-Prim Ministru tant ħassu daru mal-ħajt li spiċċa attakka lill-istituzzjonijiet u jgħid li dawn iridu joqogħdu attenti. Bħala gvern dejjem tajna l-fiduċja sħiħa kollha lill-istituzzjonijiet u naturalment l-istituzzjonijiet irridu joqogħdu attenti. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-Prim Ministru wara li seħħ ir-rejd fuq id-dar ta' Joseph Muscat, għalkemm imbagħad l-istorja ma waqfitx hawn. Lillum ikkwotat lill-Ministru li sejjaħ ir-rejd fuq id-dar ta' Muscat bħala teatrin sħiħ għax dak mhux mod li bih ikkuntrattat ex-Prim Ministru u tenna li jeħtieġu mmorru għall-elezzjoni għax il-Labor m'għandux jambi dan l-inkwiet. Il-Ministru spjega li jekk Muscat ikun majjat fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija jistenna li jmorru numru ta' partitarji fil-post fosthom min taqbiżlu malajr. Ministru ieħor qal l-istess Gazzetta li hemm ukoll rabja direzzjonata lejn il-Prim Ministru, partikolarment dwar il-mod kif saru l-affarijiet. Fil-fatt u spjega li n-nies li kellmuh qalulu li l-akbar rabja li għandhom mhijiex għax sar ir-rejd, iżda kif sar. Hemm insaqsuh ukoll kif se Abela ma kienx jaf bir-rejd. Ir-rabja tal-Partitarji Laburisti għar-rejd fid-dar ta' Muscat f'Burmarrat kienet deskritta wkoll minn sors ieħor fih dan il-Labor li qal li s-sitwazzjoni fosthom hija ħażina ħafna għax iħossu li l-ex leader ġie umiljat. Sa dan it-tant dak li seħħ fl-aħħar jiem kien deskritt mill-Gazzetta Malta Today bħala ħolma kera li komplet tippersegwita lil Abela, partikolarment minħabba li qed jibża mir-realtà tal-comeback ta' Muscat. Għamilt sentejn li provajt noqgħod għall-kwit kemm jista' jkun, forsi nibdew it-tielet sena nagħmlu iktar storbju. Il-Gazzetta qalet li d-dikjarazzjoni ta' Muscat li jerġa' lura fix-xena pubblika kienet ta' terremot għal Partit Laburista. Dan kif is-sentiment fost il-Partitarji Laburisti u li l-messaġġ ta' Muscat kien aktar wieħed li jikkundizzjona lil Abela biex ma jitfax lill-ex leader fil-ġemp. Dawn ir-rapporti jkomplu jikkonfermaw li r-rabja l-Abela mill-klikka ta' Muscat tant kienet kbira li saħansitra bdew isejħu għal protesti fit-toroq. Dan kontrarju għal klikka ta' Abela li ma jridux li l-Muscat jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja.